Jillok il-kop, l-autur tal-romanz, mit-tal-fisem juħor Happy Vegan Girl Jules, il-rabbiħ tal-konkurs ta' kitba letteratura zazax 2020. Dan il-romanz ġi publikat minn Merlin Publishers is-sena l-oħra u jinsab għal-bieħ kemm fuq is-sit tal-publikatur merlinpublishers.com kif ukoll mill-ħwienet tal-kotba u l-lemmin lokali. Bħala ktieb jitkellem dwar l-isfidi li ż-żgħażagħ jintaqgħu magħhom fid-dinja tal-nu, speċjalment bl-influwenzi tal-medja soċjali u t-teknoloġija. Illa għandna ma' żewġ karattri prinċipali, Manda u Julia, li dawn iż-żewġ karattri jinsabu fuq in-naħa opposta tal-iskrin. Għandek il-Julia li qiegħda quddiem l-iskrin tagħmel il-kontenut tagħha fuq il-medja soċjali, speċjalment fuq YouTube fejn tagħmel videos dwar kif iż-żgħażagħ għandhom jgħixu u anke fuq l-ikel vegan. U fuq in-naħa tal-oħra tal-iskrin għandek lil-Manda li hija number one follower ta' Julia u matul din l-istorja naraw kif il-medja soċjali qed taffitwalhom mhux biss ħajjithom imma anke relazzjoni tagħhom mal-familja tagħhom, mal-ħbieb, l-iskola, ecc. L-idea tinislet minn ħafna stejjer li bdejt nisma' u ħafna riċerka li għamilt dwar l-effett tal-medja soċjali kif din qiegħda taffettwa mhux liż-żgħażagħ biss imma speċjalment liż-żgħażagħ dwar kif dawn iż-żgħażagħ qegħdin aħarsu li d-dinja b'mod differenti minn żgħażagħ oħra li mhumiex esposti għall-medja soċjali u għall-internet. Meta ġew nifmoħħi l-karattri prinċipali ta' Manda u Julia, mill-ewwel attiva naħseb dawn huma l-karattri ideali biex niktab storja dwar dan is-suġġett partikolari. U ovvjament dak kien il-bidu tal-istorja ta' tal-fisem ieħor. Il-kitba tal-literatura żgħażagħ nemmen li hija importanti ħafna għaliex sfortunatament dik l-età tal-adolexxenza huwa fejn ħafna miż-żgħażagħ jitilfu l-interess fil-qari. Nemmen li jżjed kemm niprovdu kontma ta' kwalità li jinteressawhom, li jitkellmu bil-lingwa tagħhom, li jitkellmu dwar l-istejjer tagħhom, nemmen li dik ħatejnhom biex jibqgħu jinteressaw ruhom fil-qari u allura jibqgħu jaqraw. Fil-qasam lokali għalkemm tul dawn l-aħħar snin żdiedu l-kotba immirati għaż-żgħażagħ xorta nemmen illi għatem gap, speċjalment meta huwa ikkumparat mal-kotba li jiġu pubblikati li huma immirati għat-tfal u dawk għall-adulti. Għalhekk nemmen illi dan il-konkors qed jagħmel ħafna ġid għaliex bis-saħħa tiegħu qed jiġu pubblikati ħafna kotba ta' kwalità immirati ovvjament taż-żgħażagħ. Meta l-estate l-ewwel draft tal-manuskritt ta' tal-fisem ieħor, mill-ewwel ħassejt illi dal-manuskritt għandu xi ħaġa speċjali fih, li l-istorja kellha dik xi ħaġa speċjali li anke għamel il-kont l-estate baqgħet teċitani. Ovvjament pers li qatt ma kont ippubblikajt qabel ma kellix il-kuraġġ li mmur inħabbad fuq bib ta' xi pubblikatur lokali u nagħdilhom il-manuskritt tiegħi u nistaqsihom jekk jikkunsidrawx li jippubblikawni. Allura deċidejt li nissottometti il-manuskritt ta' dan il-konkors. Tul is-snin ta' qabel kont insegwih minn qrib il-konkors dejjem kont nixtri l-kotba li jiġu pubblikati tar-rebbieħa u qatt hija nieħu ċans u naraw kif imorru. Xi ħaġa li interessatni ħafna biex napplika kienet illi fir-regolamenti kien hemm miktub li l-manuskritti kollha li se jiġu sottomessi ser jintbagħtu l-kummenti lill-awtur dwar kif ikun marru dwar il-manuskritt u ovvjament dik kienet xi ħaġa kien inċentiva lija illi kont naf illi immur kif immur f'dan il-konkors kont ser nirċievi l-kummenti tal-ġurija. Hekk kif ġejt imħabbar bħala rebbieħ tal-konkors, mill-ewwel ikkuntattjajt lill-Merlin Publishers għaliex rajt illi l-istil ta' kitba ta' kif kien mibni il-manuskritt tiegħi kien imur ħafna mal-kotba illi ppubblikaw il-Merlin. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lit-tim kollu tal-Merlin, speċjalment lil Chris Gruppetta illi lqawni fil-familja Merlin u
xem nisum il-proċess kollu, ovvjament, dinna kienet l-ewwel esperjenza tiegħi, spjegaw li il-proċess kollu, x'irrikjedi, ħdimna flimkien, tawni s-support kollu, laqgħu it-talbiet tiegħi wkoll għax barra li jiena awtur, jiena wkoll artist viżiv u ħdimna ħafna fuq l-illustrazzjonijiet, fuq l-disinjar, minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjaw minn qalbi lil Pier Portelli tax-xogħol impeccabbli li jagħmel fuq id-dejja li tagħmel il-ktieb. Għaliex l-idea tiegħi kienet illi meta l-qarrej kun qed jaqra dan il-ktieb mhux biss ikun jagħt jara meta jiftaħ il-paġna mhux biss jara dik il-kidba li nsibu fil-kotba tradizzjonali, imma kif kun jidher ikun immaġini illi jiżgħażha huma familjari magħhom. Eżempju li konna l-messaġġi, konna posts fuq ta' Instagram, forsi videos ta' YouTube, u nawek nixtieq ġuri nirringrazzja lil Pier tax-xogħol li għamel li naħseb illi r-riżultat finali jitkellem waħdu. Ovvjament l-esperjenza kienet esperjenza sabaħa ħafna u li wkoll ħeġġitni illi nkompli nesplora l-kitba tiegħi u naħdem fuq materjal ġdid. Tal-ġematilu fl-imkun ukoll ma' Merlin Publishers publikajt it-tieni publikazzjoni tiegħi li huwa ġabra ta' ħames drammi qosra bl-isem ta' Fil-ħajja li jmiss u drammi oħra ta' triq. Bħalissa nisab naħdem fuq materjal ġdid li nispera li forsi b'ftit taxxru oħra jasalan til-qarrejja. Kif ukoll għandi xi proġetti ta' teatru anke ta' mużika u ta' lirika li ġejjin fil-futur qarib, jiġifieri dejjem nibqgħu għaddejjin. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija Żgħażagħ li organizzaw dan il-konkors ta' kitba letteratura Żgħażagħ għaliex kif qatt qabel kieku ma kienx hemm dan il-konkors qatt ma kien ukoll li l-kuraġġ li imur għand pubblikatur, ovvjament. Nasal għan til-qarrejja, ġifieri grazzi għal dan il-konkors nistgħu ngħidu li kien il-bidu tal-karriera tiegħi fil-kitba. Nixtieq nirringrazzja ħafna minn qalbi wkoll lill-qarrejja illi minn daħreġ dan il-ktieb irċivejt ħafna ħafna kummenti, ħafna iżjed milli kont qed nistenna biex inkun onest. U wkoll nixtieq nirringrazzja minn qalbi fl-aħħar m'hawnx inqas lil Merlin Publishers u lill-Chris Group qatta. Illi mhux biss hemm din il-publikazzjoni ma jemmnu fija bħala awtur dejjem kienu hemmhekk tul it-triq tul il-publikazzjonijiet tiegħi biex jgħinuni u jagħtuni s-support tagħhom.